It-tlieta filgħaxija quddiem il-Kumitat tal-Affarijiet Ewropej tal-Parlament ser ikun qed jidher għall-ewwel darba rappreżentant permanenti tal-Unjoni Ewropea Richard Kakia Caruana. Huwa ser ikun qed iwieġeb mistoqsijiet li jsirulu mill-membri ta' dan il-Kumitat. Dan il-Kumitat ser ikun qed jiltaqa' qabel mal-Parlament iktar tard imbagħad jiddiskuti l-mozzjoni tal-Oppożizzjoni dwar l-operat tal-istess Kakia Caruana. Il-ħadd wara nofsinhar jumejn biss qabel ma ssir l-ewwel laqgħa tal-Kumitat tal-Affarijiet Ewropej, Richard Kakia Caruana kellu laqgħa privata maċ-Chairman tal-istess Kumitat, id-Deputat Nazzjonalista Francis Zammit Demek. One News jista' jiżvela li l-laqgħa bejn Kakia Caruana bdiet ftit qabel l-4 ta' wara nofsinhar u saret fil-lobby tal-lukanda ewlenija f'San Ġiljan. Il-laqgħa serviet biex Kakia Caruana u Zammit Demek iddiskutew dak li ser ikun qed jiġri fil-Parlament it-tlieta filgħaxija. Fid-dawl ta' dan qed iqumu mistoqsijiet dwar kemm kienet etika l-imġiba ta' Francis Zammit Demek f'dawn iċ-ċirkostanzi. One News tkellem ma' Zammit Demek innifsu. Staqsejnih jekk hux etiku li jkollu laqgħa bħal din waqt li ċaħat li ltaqa' ma' Kakia Caruana fl-istess ħin iżda mbagħad saħaq li għandu dritt li jiltaqa' ma' min irid. Hawkom ħafna nisemmek ma nistax tixħat lovju. Ġastina l-mistoqsija tiegħi jekk mhix etiku li tintaqa' ma' Richard Kakia Caruana. Għandek informazzjoni ħażina huwa etiku niltaqa' ma' min irrid fil-ħajja għaliex il-nies ma jsirux inaċċessibbli minn xulxin. Il-vot fuq il-mozzjoni dwar Richard Kakia Caruana mresqa mid-deputati George Vella u Luciano Busuttil f'isem l-Oppożizzjoni mistenni jittieħed fit-18 ta' Ġunju.